Id-data ta' 19 ta' Marzu ta' kull sena tkun antiċipata mhux biss minħabba li dan il-jum u ta' festa pubblika, iżda wkoll minħabba li l-festa ta' San Giuseppe. L-erba fir-Rabat saret il-qudies solenni marbuta ma' dan il-jum bil-paniġierku sar minn Dun Gilbert Xiberras. Tul il-paniġierku Dun Xiberras filwaqt li jagħmel numru ta' referenzi għal ħajja ta' San Giuseppe semma kemm il-darba l-prinċipju tat-tama, dan anke fis-sena tal-ġublew tat-tama kif tħabbar mill-Papa Franġisku. Dun Gilbert tenna li dak li Alla jnissel fina m'għandux jinqeret mill-biża' li taħkem anke l-ħolm u l-aspirazzjonijiet tal-bniedem. Preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Prim Ministru Robert Abela, Martu Lidja, flimkien ma' numru ta' deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Hawnhekk il-Prim Ministru tkellem man-nies li kienu preżenti. F'temp pjuttost ċitwi, it-toroq tar-Rabat kienu armati għal din l-okkażjoni. Bi Kru ta' One News tkellem ukoll man-nies preżenti dwar xi tfisser din il-festa lihom. San Giuseppe patron tiegħi jinsimni ġewwi. Naħseb li kulħadd iħobbaw dil-festa hawn ħafna Joseph bħalma qal dan hu. San Giuseppe iġib ħafna ferħ fostna r-rabtin. Hija festa unika li tiġi ċelebrata fit-19 ta' Marzu. Tu pjaċir tisma' biha hawn in-nies imsemmin għalija wkoll, jiena l-papa tiegħi jismu Joe ukoll San Giuseppe. Festa pubblika fejn kulħadd jintaqa' fi familji u hekk. Nħobba del-festa, ġib li tifkiriet. Festa ta' daħlux u missiena u San Giuseppe u ħaddiem u. Hija la festa sabiħa, festa li dejjem niċċelebrawha kont niċċelebra anke meta kont żgħira allura bqajt inħobba. Qaddis kbir, ta' eżempju, San Giuseppe bħala qaddis kbir. One News tkellem ukoll ma' dilettant tal-festa li dan il-jum ikun mill-aktar speċjali. Inspirazzjoni għalina. Minn il-festa mbagħad naħdmu għalha sena sħiħa minn dejjem jiġifieri. Fil-fatt eżempju dis-sena minna l-planċir ġdid. Dak proġett li kollha ħdimna fih ġi founded mill-Natalis ukoll jiġifieri. Insomma ma l-ħajja tagħna nasol il-festival. Tradizzjoni li tmur lura mijiet ta' snin dan iż-żmien u anke sinonimu mal-produzzjoni ta' Zeppoli. One News tkellem ma' Kok li llum kien ferm iffukat fuq it-tisir ta' din il-ħlewwa li titgawda minn bosta. Dawn nagħmluhom kull sena, dejjem bit-tradizzjonali dejjem nagħmluhom minn sena għall-oħra, u dejjem iżommu tradizzjonali li nibqgħu nagħmluhom speċi tradizzjonali, xi ħaġa li fiċċa ssiba daw iż-żminijiet.